Il-miljuni ta' euro li ntefqu fuq deals korrotti u li ma taw xejn lill-pajjiżna setgħu jiġu investiti sabiex is-settur tas-saħħa ma jikrollax. Kien dan is-sentiment espress fl-editorjal tal-Gazzetta Malta Today wara kriżijiet kbar fis-swali, waiting lists twal u sptar li mhux ilaħħaq mad-domanda. L-editorjal spjega kif il-listi twal ta' nies li qed jistennew operazzjoni jew servizzi mediċi oħra qed jitfgħu dejjem aktar pressjoni kbira fuq l-isptar Mater Dei b'riżultat li hemm min ilu jistenna l-operazzjoni għal aktar minn sentejn. L-editur sostna wkoll kif ċertu mistoqsijiet dejjem qed iqumu minn dawk li mhux jinqdew kif jixraq mill-isptarijiet tagħna, dubji serji dwar il-miljuni moħħlija fuq deals korrotti minflok fuq investiment kif jixraq. Bil-Malta Today tisħaq ukoll dwar il-fatt li l-gvern ma ħasibx kif ser jakkomoda żieda enormi fil-popolazzjoni, żieda li kontribwixxa li għal-Labor stess. Min-naħa l-oħra l-editorjal tefa' wkoll dawl fuq il-fatt li filwaqt li għandna sptar jibki għall-investiment u letturi fl-Emkast li ilhom jitolbu għal paga xirqa, ftit jemilu sirna nafu li l-eks Ministru Laborista Justin Caruana qed titħallas ma' 78,000 euro għal xogħol ta' konsulenza mal-Ministeru tal-Finanzi. L-editorjal għalaq billi saħaq li l-gvern issa qed jitkellem fuq il-kwalità tal-ħajja, però jidher li din il-kwalità b'mod speċjali fis-settur tas-saħħa hi totalment inesistenti, tant li l-iżbalji tal-Gvern Laburista qed ibatuhom il-Maltin u l-Awċin.